Jiena ftit huma dawk il-programmi illi nista' ngħid u noħroġ għonqi għalihom. B'mod hum li nista' ngħid illi l-prodott offrut Evangelisti jaħabbata sew ma' dak illi joffri l-barrani. Perswasi li Evangelisti huwa tip ta' drama li ma tistax taffori qed titlef ebda episodju. Ħallajtu lili u l-nofs Malta bil-kurzita, probabilment iktar minn nofs Malta, għax nofs Malta mbagħad titkellem ma' nofs ieħor ta' Malta dwar dan l-episodju. Kunna ta' tlieta kienet il-ġurnata biex ngħidu hekk li t-toroq ta' Malta jiżvujtaw ċertu ħin jinġabru flimkien jew fi djarhom mal-familji biex jaraw l-episodju ta' l-Evangelisti. Mill-lat personali ngħid mill-lat tal-business tiegħi, kieku ma nafx irlaħaq livell u li n-nies qegħdin jaraw l-Evangelisti mhux se ninvesti bħalma m'int preklamari tal-kumpanija tiegħi ċerti episodji tal-Evangelisti. Bħala livell tekniku kif qed ilkom, naħseb jiena ħaqu proċedwira, naħseb jien lajn tad-direttur min qed jidderiġi din id-drama jafx irid iwassal lit-telespettatur. U naħseb qed jinaxxielu. Fl-aħħar. Ta' niftehmu hekk, meta jkun popolari ma tantx titlef fuq episodju, għax ma tarax inti xorta ħassir ta' veru dwar ġara. U hemmhekk hija l-popolarità. Darba wkoll minux mort ġo Karbox u insertajt li wieħed li jgħidulu s-simba true Evangelisti. Intra tiġġiede! U għajja s-simba! Ma jien wieħed minn dawk bħala ħafna li issa għandu dik il-kurjużità. Jiena qed nistenna bil-ħerqa it-tieni staġun li se jerġa' jibda f'Ottubru.